Il-Gazzetta Kulħadd żvelat kif fil-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista l-MZPN argumenti bejn dawk qrib il-kap nazzjonalista Bernard Grech u tal-fazzjoni tal-eks kap Adrian Delija waslu biex dawn tal-aħħar issa ħadu il-kontroll assolut. Flaqa tal-MZPN fl-aħħar jiem tqajmet kommozzjoni kbira, b'riżultat li 4 membri tal-MZPN qrib l-establishment nazzjonalista u l-kap Bernard Grech spiċċaw irriżenjaw minnu fih. Din il-ġlida waslet biex taw ir-riżenja tagħhom il-President Mirjana Testaferrata Denoto li wkoll kandidata nazzjonalista għall-Parlament Ewropew, il-Viċi President Kevin Kurmi u l-membri Alexander Jacobson u Mirko Sant. Il-kulħadd irrappurtat li tal-fazzjoni Delija qajmu rewwixta kontra dawk ta' Grech, b'argumenti li dawn ma kinux qed jaħdmu sew u lanqas jikkomunikaw mal-bqija mhux l-inqas il-President. Ġie rapportat li l-President Mirjana Testaferrata Denoto tiddependi ħafna fuq l-opinjoni tal-Viċi President Kevin Kurmi li jiġi minn Chris Said minflok tikkonsulta mal-bqija tal-membri l-oħrajn. It-temperatura fl-MZPN komplet tisħon wara li d-deputat Alex Borch li hu biċċa waħda mal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija infilsa lil ħuh David fil-Fera wara li kif żvelat il-kulħadd ftit ġimgħat ilu seħħet riżenja ta' oħra fil-Fera. Bekk l-MZPN li sa sena l-oħra kellha biss rappreżentant wieħed minn Għawdex f'daqqa spiċċat bi 3, 2 tal-fazzjoni Delija u wieħed ta' Said u l-establishment. Fuq qudiemnet f'din il-ġlieda mill-fazzjoni tal-eks kap kien hemm Thomas De Martino, Jean Paul Barbara u Nicole Zammit li bdew jimmiraw għal karigi aħjar u li kienu okkupati minn dawk tal-fazzjoni tal-establishment. Il-lejaltà ta' De Martino, Barbara u Zammit lejn Delija tmur lura għal żmien meta tal-aħħar kien għadu kap nazzjonalista, tant li kienu ħolqu fera oħra ta' żgħażagħ nazzjonalisti Team Start. Jumejn biss wara din l-aħħar ġlieda fl-MZPN spiċċa jintervjeni s-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino li laqqa fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali lill-President uxxenti Mirjana Testaferrata Denoto u dak li ħaddi la posta Thomas De Martino. F'din il-laqgħa li wkoll kienet taħraq, Piccinino insista li dak li ġara m'għandux ikun pubbliku bilan li ma jkomplux jidhru l-firdiet fil-pubbliku u għalissa Testaferrata Denoto għandha tibqa' tidher xorta hi bħala l-President tal-MZPN. Dawn l-aħħar żviluppi fissru li minn Mejju li għadda meta seħħet l-elezzjoni irriżenjaw b'kollox 5 żgħażagħ minn grupp ta' 15 eletti. Min tarif li għandha l-kulħadd issa l-President il-ġdid Thomas De Martino ma jridx li ssir elezzjoni oħra biex ma jmorrux jitlulhom oħrajn fl-għalqa. Bekk it-tmexxija l-ġdida tal-MZPN bdiet mill-ewwel bil-manuvri biex tkompli saħħaħ posta fih dan il-partit. Dan kollu jirrifletti d-diżastru li qed ikomplu jġibu l-firdiet interni minkejja li Bernard Grech jinsisti li għandu partit maqut.